Il-mexxej Laburista Joseph Muscat laqa l-bidliet fl-eżamijiet tal-Metzek li tħabbru fl-aħħar jiem u qal li huma pass il qudiem. Komplejt li gvern ġdid mhux biss itejjeb din is-sistema iżda jagħmel tibdil anke fl-eżamijiet tal-BTEC. Bl-istess mod ta' kif daħal il-Metzek jiddaħħlu eżamijiet lokali u niżviluppaw korsijiet lokali għal studenti biex it-tfal, il-ġuventur u t-tfajliet li jkunu jridu jagħmlu eżamijiet fil-qasam vokazzjonali ma nġelhomx iħallsu mijiet ta' euro sabiex jagħmlu dawn l-eżamijiet. Fl-istess ħin gvern ġdid iżomm is-sistema li permezz tagħha skejjel indipendenti qegħdin jimpjegaw LSAs u jieħdu ħlas lura mingħand il-gvern. Joseph Muscat laqa deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-Air Malta, iżda fakkar li kien Gonzi PN illi farrak lill-Air Malta u bat ittri ta' assigurazzjoni lil ħaddiema. Saħaq li l-poplu issa għandu dritt ikun jaf x'inhuma il-pjanijiet li ġew miftehma mal-Ewropa dwar l-Air Malta u x'rotot kellha ċċedi. U għadu mhux ċar li ma huma dawk ir-rotot u fuq kollox xi studju sar mill-gvern, mhux mill-Air Malta, issa dak mhux xogħol l-Air Malta, mill-gvern biex il-gvern jara x'impatt it-tnaqqis ta' dawk ir-rotot ħajkollha fuq il-qasam tat-turiżmu u l-ekonomija. Dwar il-qasam tal-libertajiet ċivili, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jħares il qudiem fejn il-pass li jmiss ikun li bħala pajjiż ngħaddu mit-tolleranza għad-drittijiet indaqs. Il-Partit Laburista jilqa l-ewwel qari tal-liġi dwar il-koabitazzjoni iżda ser ikun kawt u jistenna l-kontenut tal-liġi qabel jgħaddi ġudizzju. Fl-aħħar nett semma wkoll tibdil li ser isir fil-liġi elettorali li dwaru qal li hemm kunsens mal-gvern. Fost il-bidliet imsemmija hemm li kull min ikollu 18-il sena dakinhar tal-elezzjoni ikun intitolat għal vot. Xi ħaġa li l-Partit Laburista mhux biss jaqbel magħha iżda kien huwa li propona li l-età tal-votazzjoni tinżel għal 16-il sena fl-elezzjonijiet lokali. Dwar il-votazzjonijiet fl-isptarijiet qal li l-Partit Laburista jaqbel li tispiċċa sitwazzjoni ta' skariċċ u l-votazzjonijiet jibdew isiru fl-isptarijiet stess. Joseph Muscat tkellem dwar kif l-aħħar ġimgħa minflok kien ffukat fejn suppost Lorenz Gonzi kien moħħu f'Richard Kakija Caruana. Meta kien diġà jaf kif kien ser ikun ir-riżultat tal-vot fuq il-mozzjoni dwar Kakija Caruana, il-Prim Ministru qal li għalih din il-mozzjoni kienet tfisser li Kakija Caruana u hu tradew u naqsu lil pajjiż. Allura kif jista' l-Prim Ministru llum ikollu pożizzjoni tiegħu tenibbli staqsa Joseph Muscat. Semma wkoll kif Richard Kakija Caruana ser jingħata ħlas għal meta jispiċċa mill-kariga tiegħu, xi ħaġa li żgur ma ssirx mal-ħaddiema taċ-ċivil kif il-gvern iddeskriva li huwa Kakija Caruana. Joseph Muscat qal li din il-ġimgħa inkixef il-mod kif jaħseb Lorenz Gonzi meta qal lil Franco De Bono biex jekk irid jerġa' jkun kandidat nazzjonalista irid jattakka lil Partit Laburista kuljum. Din hija politika tal-bieraħ, b'differenza l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista qiegħed jiftaħ il-bibien għal dawk kollha ta' rieda tajba, temm jgħid Joseph Muscat.